L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Fitch tejjbet ir-rating ta' Pajjiżna minn A+ stabbli għal A+ pożittiv. Dan ġie mħabbar fir-rapport ta' Lulju l-Aġenzija ppubblika dwar Malta. Fir-rapport tagħha Fitch rabtet dan ir-riżultat pożittiv mal-ekonomija robusta tal-pajjiż, filwaqt li nnutat li l-ekonomija Maltija kienet l-aktar ekonomija b'saħħitha minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fitch innutat ukoll is-surplus li reġistra l-Gvern ta' Joseph Muscat tul dawn l-aħħar 3 snin. Hawnhekk l-ekonomisti ta' Fitch qalu li s-surplus li kiseb il-Gvern Malti kien kważi d-doppju ta' dak imbassar minnhom fl-aħħar rapporti, filwaqt li nnutaw li d-dejn kompla jonqos anki jekk żdied l-investiment. L-ekonomisti indipendenti ta' Fitch saħqu wkoll li f'dawn is-sentejn li ġejjin filwaqt li ż-żona euro tnaqqas fit-tkabbir, il-Gvern se jkompli jnaqqas id-dejn u mistenni jirreġistra aktar surpluses. Ġie nnutat ukoll li s-surplus li huwa mbassar li jikseb Pajjiżna mistenni jiġi frott ta' dħul direttu l-għal tal-Gvern u mhux bil-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Fitch qalet ukoll li l-akbar kontributura tkabbir hija d-domanda mis-suq domestiku. Din flimkien mas-suq tax-xogħol b'saħħtu u żdidiet fil-pagi se jkompli jsaħħu l-familji u tkabbir tagħhom. Fitch tkellmet ukoll dwar l-istituzzjonijiet f'pajjiżna u l-kontra l-istampa li qed tipprova tpinġi l-oppożizzjoni ta' Adrian Delija u l-esponenti tagħha, Fitch laqgħet il-fatt li l-Gvern kull ma jmur qed ikompli jsaħħaħ l-FIA u l-MFSA. Dan qed isir permezz ta' investiment dirett b'aktar riżorsi umani u żieda qawwija fil-penali għal min jinqabad jikser il-liġi. Intant, fuq Twitter il-Prim Ministru ta' Malta Joseph Muscat fi tweet esprima s-sodisfazzjon tiegħu talli Malta rnexxielha tikseb aktar minn dak li ġie mbassar għal pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.